Il-Caritas saħqet li fid-dawl l-ekonomija ta' Malta hija b'saħħitha jeħtieġ li fil-budget li jmiss ikun hemm aġenda soċjali ambizzjuża. L-organizzazzjoni qalet dan f'dokument ta' rakkomandazzjonijiet fejn laqat b'sodisfazzjon rapporti li jagħtu x'jifhem li l-budget li jmiss se jiffoka fuq dawk il-persuni bidħul baxx u l-anzjani. Il-Caritas iddiskrivit bħala pożittiva rata baxxa ta' qatt u pproponiet li biex kull ħaddiem igawdi livell ta' għajxin stabbli, il-Gvern għandu jintroduċi paga minima nazzjonali li tkun ogħla minn skemi ta' benefiċċji soċjali. Fil-waqt li rikonoxxiet li l-2014 ir-rata ta' faqar u esklużjoni soċjali kienet inqas mis-sena ta' qabel, appellat il-Gvern għal monitoraġġ tal-prezzijiet ta' affarijiet essenzjali u ssuġġeriet li jitwaqqaf kunsill li jiffoka fuq kwistjonijiet u riformi soċjali. Dwar il-benefiċċji soċjali l-organizzazzjoni qablet mal-prinċipju li ddaħħal fil-budget li għadda li dawn jinqatgħu bil-mod għal min jidħol lura fid-dinja tax-xogħol. Iżda appellata skemi ta' dħul mill-benefiċċji li jlaħqu mill-inqas 60% ta' dħul medju nazzjonali. Il-Caritas ipproponiet ukoll li s-servizz ta' childcare bla ħlas għandu jingħata wkoll lin-nies fqar li huma bla xogħol. Dan għax hija għodda tajba biex jiġi indirizzat il-faqar u tippromovi l-mobilità soċjali.